Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat injora għal kollox ir-ruling tal-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia li l-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li fih hemm maġġoranza ta' deputati tal-Gvern għandu kull dritt li jagħmel talba lill-Gvern biex jippubblika u jiddiskuti l-kuntratt li l-Gvern iffirma mal-kumpanija privata Henley & Partners. F'attività politika fir-Rabat, Muscat kien mistenni biex jagħti l-ewwel reazzjoni tiegħu għar-ruling li tal-Speaker dwar il-kuntratt li ffirma l-Gvern dwar il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija. Muscat iżda għażel li jitkellem biss fuq l-elezzjoni ta' nhar is-Sibt u quddiem il-kandidati tiegħu għal din l-elezzjoni reġa' sostna li dik tas-Sibt hija kompetizzjoni fi kliemu bejnu u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. 14-il xahar minn meta ħal kontroll tal-pajjiż taħt idejh, Joseph Muscat qal li l-Gvern tiegħu ma kiser l-ebda wieda mill-programm elettorali. Ma ksirna l-ebda waħda mill-wedi li għamilna. Madankollu ħarsa ħafifa lejn l-ewwel 14-il xahar ta' Gvern Laburista isib li kien hemm bosta wedjiet li nkisru. Wieħed li l-power station se tibda taħdem bid-diesel, iżda wara l-elezzjoni il-Gvern iddeċida li jibqa' juża il-heavy fuel oil. Wieħed politika u politiċi ta' responsabilità u kontabilità, iżda l-Gvern ta' Muscat kien miżawt b'deputati u membri fil-Kabinett li m'għamlux id-dikjarazzjoni tal-assi fil-ħin. Kellu segretarju parlamentari li baqa' jikser il-kodiċi tal-etika u baqa' jagħmel ix-xogħol privat tiegħu. Għandu ministru li sejjaħ vapur tal-Gozo Channel lura u għandu segretarju parlamentari li jużat helikopter tal-Forzi Armati biex qasmet bejn Għawdex u Malta. Joseph Muscat wiegħed impenn li jkun hawn ix-xogħol u xogħol li jixraqlek, iżda l-qatt qiegħed jiżdied xahar wara l-ieħor tant li Malta waqgħet żewġ postijiet fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Wieħed li l-Ena Malta ma tkunx privatizzata u ftit ta' xhur wara l-elezzjoni ipprivatizza lill-Ena Malta. Muscat wiegħed il-meritokrazija bil-lista ta' persuni fih dan il-grupp parlamentari Laburista, uffiċjali, raba u ħbieb li ħadu ħatra qiegħda dejjem tiżdied. Wieħed li jieħu l-mediċini fid-djar meta numru kbir ta' mediċini jinsabu out of stock u l-ftit li hawn qed jitqasmu mill-każini tal-Partit Laburista. Iżda minkejja 50 sekondi wieħed jista' jsemmi lista ma tispiċċa qatt ta' wedi li nkissru matul l-aħħar 14-il xahar, skont Muscat ma nkissret l-ebda weda. Ma ksirna l-ebda waħda mill-wedi li għamilna. Matthew Boni tal-Net News mir-Rabat.